ifittixna. Fil-Vanġelu, għandna dik il-parabola, jfittex in-naħġa l-mitlufa. Ifittixha. U ma jorqodx qabel isiba. U inta għandek 99 noqgħod hemm ħila tmur fejn trid, għandek bżonna, mhux għax għandu bżonna għax iħobba. U Alla tagħna lili u lilek u lil kulħadd iħobbna b'imħabba li ma nistgħux nifhmuha. Anke jekk dak li jkun abandon ship, ma rridx naf xejn. L-ewwel storja. Ma nafx hawnx min qara l-kotba bl-Ingliż ta' Father John Powell. Huwa Amerikanu. Hawn ħafna kotba tiegħu sbieħ. Din storja li kitibha fil-ktieb u għaw bil-Malti, issa jekk ikun hawn xi ħadd li jkun irid dawn l-istejl li sa ngħid, ma nistax inqassamhom għax mħabba l-pandemija, imma jekk hawn xi ħadd ikun irid waħda tgħidu l-arċiprietu jgħidli mbagħad jagħmlilkom fotokopi. Malaj, l-ewwel storja. Dan Father John Powell jikteb illi għamel kors fuq Alla għal sena sħiħa u stieden l-istudenti tal-università. L-ewwel nett ħudu ħsiebhom lill-istudenti tal-università nieħdu gost li dejjem il-kultura qed tikber imma dejjem għidu din ngħidu ilhom l-istorja. John Powell kien professur tal-Università ta' Chicago dan, u għamel dan il-kors u ġew ħafna għal sena sħiħa kull ġimgħa jiltaqgħu. U fost l-ewwel studenti li jiltaqa' magħhom ġew wieħed. Dak iż-żmien kienet moda l-ġuventu xarhom daqsiex, jisu għandhom raġġiera. U Father John Powell jgħid, jaħad qatax ir-raġġ tal-ġuvni, dan ġej jisma' fuq Alla. Bully, jagħmilha ta' bully. U qallu Father ħanejdilek ħankantajjilek ċara ta'. Kif intu? Jiena ġej mhux biex nisma' ta', imma biex intelfek. Issa sew qallu. Qallu ġej biex inwaqqa' kull ma sa tgħid. U da Father John Powell ma kienx żbukkat, kif ġelli nkunu żbukkati aħna. Inta tikkonfondi xejn, inta jisma'. Nisma' u nqajjimlek id-diffikultajiet, insomma. U veru, matul il-kors dejjem oppożizzjoni. Father, imma dim veru li qed tgħid, imma ħa paċenzja bih, imma kien jisma'. Għax kultant min jagħmilha tal-bully għax jiena ma nemmen b'ħadd u ma nemmen f'xejn u jiena dak ġo qalbu ikun qed jisma'. U spiċċa l-kors u qal għall-irwieħ spiċċajna bit-tajjeb u fit-testijiet fil-eżamijiet marru kollha tajjeb, anke dak li qal medi tisma' xejn. U allura ferħilhom u tawhom ċertifikat sabiħ u ħajtihom il-Happy Holidays. U x'inġef dan il-ġuvni kien jismu Tommy. Iwa Tommy. Dan b'wiċċ ta' sfida qallu avolja li qed veru ma li mhux se jinteressani ta' jien mhux se ninbidel. Irrid ngħix kif irrid jien. U Father Powell bil-ħelu qallu tibżax imma Alla jħobbok. Ma għandux għalfejn iħobbni ngħaddi minn ajru. Tibżax qallu. Qallu b'kull mett ara taħseb li se teffettwani ta' mhux se jsibni Alla lili da għax jien I don't care. U qallu kelma. Tommy, nerġa' ngħidlek, Alla jħobbok. Uk ma ssibux int. Taqtax qalbek. Alla jsibek għax irid isalvak.
X'għamel isibni? Slemma għaddiju. U qal daqsxejn żbukkat dan, imma il-kelma għalielu tibżax, Tommy, Alla jħobbok, ma ssibu xejn tisibek hu għax hu jrid isalvak. Għaddew sentejn u jisma' telefon. Dan Ġeżwita. U kien student tal-Università. Għallu Father Powell, iva. Għallu, inti smajt, xe smajt, hej? Dak seħibna, Tommy, le ma smajtx. Tommy marejta. Marejt. Fej. Għandu kanser. Ej, nalla għettejli, flima sptar. U fit-talib, għara li daċxen flima ward, ijatu flima kamra. Ummurra raħ. U daħal l-isptar. Għallu dik il-kamra qiegħed Tommy, u malli daħal dik il-kamra. Ix-xokja ruħu, għax ma għarfux lil Tommy. Tommy kien b'xar daqsix. U jaraħ fis-sodda. Għarej għax kien qed jagħmel il-kimo. Imnalla ġejt Father Powell. Għadek tiftakarni? U mela, aħna dejjem konna ħbieb, nisimgħux qallu eżatt. Jien marit ħafna, għandi kanser fiż-żewġ pulmuni. Rid tinkellmek fuq dik l-aħħar kelma li inti qedtli. Jiex qedtlek għax insejt jien. Inti qedtli kmassibu xi int lill-Alla taqtax qalbek. Alla jħobbok isibek hu, għax irid isalvak. Iva, għandi idea li jettlek xi ħaġa. Kemm ħsibt fuqha, Father, dik l-aħħar kelma li jettli. Mill-kors kollu li għamilt, niftakar u ma niftakarx x'għedt, imma dik l-aħħar kelma weħlet ma moħħi. U komplielu. Father, ejdli kelma oħra llum, ħatibqa' ġa qalbi. U Father Powell qallu, iva, anke jekk ma temmix f'Alla jent, Alla jemmen fik, Tommy. Kelma kbira din. Alla jemmen fija u fik u ma nagħtix kasu, iva. Father, dak li jett li kollu veru. Alla lili m'għandix xar issa, ma refani minn xari mill-ħajja ħażina li kbatt. Fittixni u sabni hu. Mhux jien sibtu, sabni hu. Illum jien paċi malla u meta jrid jieħodni miegħu. Għax issa lill-Alla jien nafdaħ. Temnuhom daw l-istejjer intom. Alla tagħna isu għandu bżonna, jfittixna. Għandna żgur. Għax hu hemm taqtira demm li ċarċar. ċarċar għalija u għalejk. Mela Alla jfittex il-kulħadd. It-tieni, Alla jsejjaħ. Lina qatt ma sejjaħ li, lina qatt ma ċempilli. Alla jinqeda biċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Jekk hawn xi ħadd jgħid li Alla qatt ma sejjaħlu, jien ġel inkun ta' ċenx nippassiġġa u nisma' l-qniepel. Antum għandkom qniepel tal-għaġeb, jien stess iqanqluni. Issa nista' nagħmel it-tajjar biex ma nismax, imma l-qniepel hemm Alla qed isejjaħlek. U mhux bil-qniepel biss isejjaħlek. Alla jkellimna kull nhar ta' ħadd permezz ta' Ibnu Ġesu. Fil-Vanġelu,
fuq l-artal fl-Ewkaristija. Kull artaħat jikellimna u għandu xi jgħidilna. U ma jaqtax qalbu. Din hi importanti. Anke din kelma ta' kuraġġ lilkom, jien naf li intom jien hawnhekk nippritka nofsija, imma intom tippritkaw il-ġurnata kollha. Mhux hekk? Taqtewx qalbkom għax ġeli jkollkom xi ħadd minn tad-dar ma jridx jafu, tibżax. Għid u arġa' għid xi ħaġa teħel. Għax Alla il-qampina tiegħu idoqqa permezz tiegħek. Alla dak li jrid jgħid il-ħadd ieħor jibgħatha miegħek. U jdielu l-kelma. Tgħidx, issa xbajt għatali nifsi għaxen ngħidlu, ma jridx jaf, ma jridx imruq quddiem nar ta' ħadd, ma jridx hekk, ma tibżax. Hu paċenzja. Għid u arġa' għid bil-mod, bil-ħlewwa u Alla. Illum jew għada is-sejħa ta' Alla issibu jaċċetta. U t-tieni storja din. Smajtu Malcolm Muggeridge, smajtu bih dan? Ma smajtux, tibżax. Dan kien producer tal-BBC, ġifieri tat-television Ingliż. Bniedem eżatt kollox dmiru jagħmlu sewwa, l-affarijiet jagħmilhom sewwa, bravu, għaref, imma traskurat. Għandu tant kwalitajiet tajba, traskurat. Sibu fix-xogħol, fil-karriera, fil-production tal-films, fil-BBC, eċċetera. Daqshekk. U dan fis-sena 1970, kemm ilu mela, 50 sen ilu. Fil-1970 il-BBC bagħatu lil dan Malcolm Muggeridge l-Indja. F'dak iż-żmien Mother Teresa kienet qed tiġbor il-morda kollha li jkun hemm, tiġborhom u bis-sorijiet tagħha iddewwihom, tagħtihom mewta tajba, tħobbhom. U l-dan bagħtuh mur. Uħu film ta' dak li qed tagħmel ħanġibuh fuq il-BBC. Dan mar bil-kamera minn miegħu u dan. U mar. U din Madre Teresa, llum qaddisa, dik ma kienx trid la ritratti u laqas films. Għalli la jien bagħtuni tal-BBC biex nieħu dokumentarju tax-xogħol li qed tagħmel. Le, m'għandix bżonn films jien. U issa jien ġejt mill-Ingilterra b'dal importanejx jien, m'għandix żmien x'nitlef. U le Madre Teresa dak tista' tagħmel il-ġejt. U dik il-kelma tista' tagħmel il-ġejt. Qaltlu mela ra biex ma ngħidlekx le u nibagħtek l-Ingilterra tarġa' b'xejn. Aħna taf kif nibdew għal-ġurnata, ma nafx, ma għejdli. Aħna l-ġurnata nibdewha b'sija adorazzjoni, l-ewwel sija adorazzjoni fil-ħodu. Mela kif tiġi toħdilna film, l-ewwel nibdew bl-adorazzjoni biex tiġi. Oj, ma jiena qatt. Dak bda jara l-kwiekeb. Jien sal-oqgħod sija. Huma jitolbu jien ma nagħmel xejn, jien naqqas nemmen. Imma biex jieħu l-film ikkuntenta. U beda josserva. Daqshekk. Dawn is-sorijiet ġurnata xogħol mal-morda u l-ewwel sija jtuha lil Ġesu. Il-mod kif kienu jitolbu fl-art, mhux fuq il-madum jew fuq il-kuxinta, fl-art. U da qiegħed hemm minn banda iħokku l-imkien għax-xaba u minn naħa l-oħra josserva. U għamlitlu ġimgħa issa ġimgħartejn qabel qatlu biex jieħdu l-film. Kuljum jiġi għal dik is-sija adorazzjoni.
U dan beda jagħmel il-mistoqsijiet. Minnu miġnunijin jew dawn. Imma dawn mhux imġienen, daw qalbhom tajba, iduru bil-morda. Daw jagħmlu sija jitolbu u jillaqqas insejd kif titlob. U għas kien jitlob xejn. U għaddit dil-ġimgħa għaltu tista' tibda tieħu ta' film. U ħadilha film, u mhux biss ħadilha film, kiteb ktejjeb jien għandi għalma l-film jismu Something Beautiful for God. Għax darba saqsi, entum da x-xogħol, entum mħallsin, u xi mħallsin aħna, da x-xogħol ma nagħmluhx bħala ras aħna, mela għalfejn tagħmluh. To give something beautiful to God biex nagħmlu u nagħtu xi ħaġa sabiħa lill-Alla. Beta jrott. Ħadilha l-film u għamlu ħbieb. U Madre Teresa l-ewwel darba tek tkitlu fuq qalbu. Allura inti raġel tal-affarijiet tiegħek bħal dan, inti ma titlobx, ma tidirx ħażin inti ma temmem xi ħaġa u nemmen nista' ngħid li ma nemmenx għalija. Ma temminx falla u insomma jekk hemm Alla għaddej minn ajru. U għadet tieħdu bil-paċenzja u tgħidlu. Ġeż żmien biex immur Londra, lura. Ma taħsibx li konvertietu għax ebda qalb bl-awtomatik tafas buttuna u lest. U kull sena fil-Christmas tibgħatlu kard għax l-aħħar kelma tiegħu kienet inti aħsibha ftit. Għaltlu, u Alla, iva naħsibha. U spiċċajna bin-naħsibha. U kull sena tibgħatlu Christmas card għadek taħsibha biex tersaq lejn Alla. Issa ta' wara. X'għamilna għadek taħsibha, kull darba iddoqlu. Kemm taħsbu li damet bil-paċenzja kollha issejjaħlu fisem Alla u żgur Alla. Forsi jien u int konna naktaw qalbna. Sa 1982, 12 sena, minn 1970 sa 1982 kull sena t-tektiklu. U darba minnhom għax kienet taf li hu raġel tal-affarijiet tiegħu, imma indifferenti. Aħna għandna ħafnek. Mill-aħjar ituk qalbhom, imma u darba għaltlu ġej l-Ingilterra x'qalla l-ħsib, kemm saddum taħsibha? Inti bdejt issir bajtra musjura, ġej l-Ingilterra ħanitkellmu. U mill-Indja ġiet l-Ingilterra biex issalva dir-riwħ. Għaltlu imxi morru Hyde Park hija park bħal Villa Randall, ma kbira, u għadu jippassiġġaw. Għaltlu x'diffikultajiet għandek? Issa li ma tidħolx fil-Knisja. U għax fil-Knisja mhux kollha mitinbin intom. Għaltlu x'qed tikkonfondi? Hemm postal ieħor kif tiġi magħna. Fimtuha? Hemm postal ieħor ejjek. U għax ġewwa u barra mhux xorta. Mbagħad hawn tant nies oħrajn. Għaltlu inti żbaħtu xi darba l-bib ta' barra? Iva, żbaħtu. Se nielu. Proset. Inti qatt tara ħadd ieħor u x'ħajjisbħu? Imbagħad żbaħtu int, jew ma qatt tara xejn. Le, ma għadx nara affarijiet ta' ħadd ieħor nara tiegħek. Hekk ukoll ruħek. Ta' mhux tgħid għax dak, għax liħor. Ħallik minn dan. Int mal-mulej. Alla, issa mhux naħsibha biss niddeċiedi.
Eżatt, fis-27 ta' Novembru 1982, wara 12 sena it-tektiklu Taylor iddeċieda u martu jisimha Kitty beda jieħu l-instructions imur għad-dottrina, jieħu l-instructions biex jitgħammed u jitqarben, jagħmel l-ewwel tqarbina. Issa dan kien magħruf fl-Ingilterra, magħruf bħala wieħed illi ma jemmix falla. U x-xitan jaqtalu qalbu, issa x'ħajjgħidu? X'ħajjgħidu? Sħabek x'injarawk issa fl-aħħar ta' ħajtek u kiteb ittra fit-Times ta' Londra lejliet li se jitgħammed u jitqarben bewwiet jur kiteb hekk ma twila l-ittra. Ilni nisma' il-qampina talla id-doqli fil-kuxjenza tiegħi u ssejjaħli. Siddejt kemm il-darba widnejja imma issa ftaħthom. Hemm post għalija fil-Knisja u issa rrid nieħdu. Forsi tistaġbu qal li għandi 79 sena ħanidħol fil-Knisja, imma ħanejdilkom għax iddeċidejt. Minn hawn u ftit snin oħra idaħħluni fil-Knisja fuq 4 għax aħna kollha mutu. U jiena qed mhux aħjar nidħol b'saqajja billi nidħol mejjed għalhekk dħalt fil-Knisja. U fil-27 ta' Novembru 1982 tgħammet u tqarbel l-ewwel darba. Ara Alla kemm isejjaħ. Ma jekk tax qalbu. Mhux se jibgħatlek bil-mowbajl minn hemm fuq, imma b'xi ħadd ieħor. Nistgħu nkunu aħna l-mezz biex ninsalvaw l-ħadd ieħor. L-aħħar waħda. Mhux biss isejjaħ, imma jilqana. Jilqa' l-kulħadd. U hawnhekk irid nagħmlilkom ftit biex tagħmlu kuraġġ il-min taraw jisiba bitqila biex imur iqer, jew jisiba bitqila biex jirfas l-għadba tal-Knisja. M'hemmx għalfejn noħduh bl-erra. Bil-kelma tajba, għejt illum u għejt għada xi ħaġa teħel. U rridulu li Alla jilqa' l-kulħadd għaliex għandkom kruċi fis-sabiħ hawnhekk ta' dejjem. Ideh miftuħa. Miftuħa. Il-Papa Franġisku għandu din. Alla ma jgħijiex jaħfer tal-muablament jisa. Alla ma jgħijiex jaħfer. Ma għandux ċans. Aħna nejjew nitolbuh maħfra. Il-mu ma jgħijiex. Jaħfer dejjem, manke miljon darba. U allura dak li għalinna fil-Vanġelu, jien qedtilkom dak li għalinna, dak li jgħidilna fil-Vanġelu, kull nhar ta' ħadd, għadu jseħħillhom. Għax mhux kultant ngħidu, darba ġesu iwa ħafer il dik il-midimma, 2000 senilu ta' korra kamilu. Dak li jagħmel dakinhar għadu jagħmlu llum, għax Kristu għal-bieraħ illum u dejjem. Jilqa' il-kulħadd. U kull darba li penitent jien taħna immorru f'riġlejn saċerdot, Alla jilqana. Jaġġibna xi ħnien għandu. Sa ngħidilkom storja u l-aħħar waħda din. Biex nifmu li dak li nhar ta' ħadd nisimgħu fil-priedka, dak għadu jiġri ta'. Għax darba Ġesu għamel darba u għadu jagħmelha. Jiena nirċievi din ir-rivista gazzetta Amerikana, National Catholic Register, ġurnal Amerikan Kattoliku. Nirċievih kull 3 xhur,
ta' kull ġimgħa, imma dal-aħħar inni ma nirċivihom minħabba l-pandemic, għandi n-neputija qed hemmhekk tarfaħħom li u tibgħathom li, u din waslet li 3 ġimgħat ilu il-gazzetti munsell gazzetti ta' imma din l-istorja laqetni jekk hawn xi ħadd ikun irida sa nħallija mal-arċipriet jagħmlilkom fotokopi għax ma jien m'emmintix aktar x'isimha. An astonishing miracle at Auschwitz. Miraklu tal-aġeb f'Auschwitz. Auschwitz ta' x'inhu Auschwitz? Malar. Għaw xi ħadd mar il-Polonja? Għaw xi ħadd siefer mar il-Polonja? Mawx? Jekk għad l-affarijiet jitranġaw u jkun hemm il-vjaġġi morru wara l-Urt, wara Ruma, morru l-Polonja. Tagħmlu ħafna ġid. Auschwitz huwa ħabs kbir. Immaġinaw x'intgħaddi minn hawn intom x'tgħidu l-qasam aw Elija u Elija x'inhu sel rabat tgħidu intom l-qasam? Qasam. Immaġinaw dak kollu ħabs. Barbed wire. Dan Auschwitz fil-gwerra Hitler miġinu li kien rid joqtol il-lut kollha rid joqtolhom. U l-lut li jsejb jarrestaw f'pajjiżi oħra jibgħatu maw. Auschwitz ta' kemm sa jasa? Eluf mela. X'għamlu? Għamlu forn, plural, fran tal-gass, joqtlu n-nies u jaħarquhom. Tidħol ħaj u toħroġ irmiet. Mhux wieħed ta' u 2,000 ta' eluf. U il-kmandant ta' dan il-ħabs ta' Auschwitz, għaw ir-ritratti jew ukoll, jismu Rudolf Huss. Ħansemmuh Rudolf. Dan kien il-kap temmek. Qatel nies immensament. Fosthom Patri Massimiliano Kolbe, il-Patri Franġiskan. Dak kien f'dal-ħabs. U qatlu. Fil-1943 il-Ġermaniżi tilfu fil-Polonja. Daħlu r-Russi u daħlu l-Amerikani, spiċċat il-gwerra u daw il-kmandanti kollha Ġermaniżi ġew arrestati u għaddewhom ġuri. Dis-sena tkellmu ħafna fuq il-ġuri ta' Nuremberg. Nuremberg huwa post fil-Ġermanja, dawn il-kmandanti kollha Ġermaniżi għaddew ġuri. Fosthom għadda ġuri wkoll dan Rudolf Huss. L-akkuża tiegħu x'kienet? Tal-inqas 2.5 millions, 2 miljuni u nofs tal-Jud ġew maqtulin għal xemm xejn. Barra dawn, ekku, 9 miljun ieħor priġunieri mietu bil-ġuħ, starvation u bil-mart. B'kollox 3 miljuni mhix ċajta ta' priġunieri meqrudin. Għaddew il-ġuri u dan ammetta li hu ħati. U l-ġurati kollha ikkundannawh għal-mewt bit-talliq. L-esekuzzjoni, ġifieri l-mewt tiegħu, għamlu il-xismu għaw, preparaw il-forka fl-istess ħabs ta' Auschwitz fejn hu qatel tant nies.
U t-talliq kellu jsir fis-16 ta' April 1947. F'dak iż-żmien li jistenna t-talliq Jeff Sessieħ fiċ-ċella waħdu beda jara il-film tal-imoddi tiegħu. Kemm nies tal-Buħniena u huma ħenx. Kemm nies ma kinux jafu fejn huma u flok sejrin għall-ikel joqtolhom bil-gass. U beda jaħseb u beda jiftakar fit-tfulitu din kbira. Jien ma kontx nafa din. Meta kien żgħir kien iben ta' familja kattolika devota. Mela ommu missieru dawn għalmuh ir-reliġjon u kien familja devota. Povra ommu missieru. Dan kif ġara hekk? Ta' 17-il sena għama wara id-dottrina ta' Hitler, imlew rashom li se jsiru l-kapijiet tad-dinja kollha, għax ħajjirbħu d-dinja kollha, eċetera. U beda jara x'mort għamilt. Kif irvinajt ħajti u irvinajt ħajjet ħadd ieħor. U dik li tiddispra bil-fors li xi ħadd talab għalih dan. Bil-fors. Kienet il-ġimgħa l-kbira tal-1947. Tal-ħabs sibuli assejs. Sa kull ma kien baqa xi 15 jew 14 il-ġurnata għad tal-sibuli assejs. U s'intendi. F'Assejn il-Polonja ftit kien hemm għax anki ju stess għatel kemm jiflaħ Assejn. Sibuli assejs. U bdew ifittxu. Iva, taf xi ħadd int naf wieħed Ġeżwita. Kien jismu Father Ladislaw. Dan il-Ġeżwita darba ġie għandi jitlobni ħniena biex kien hawn grupp ta' Ġeżwiti u saċerdoti ma noqtolhomx imma jien ma smajtx minnu u keċċejtu minn qudiemi. Morru għejdulu, jagħmilli pjaċir, jiġi ħajjgħidli kelma. U bdew ifittxuh. Fil-ġimgħa l-kbira, aktar fejn sabuh. Swor Faustina, għaw ħafna minnkom devoti tal-ħnina divina, kienet ilha minn 1934 tgħid illi Ġesu kien jitkellem magħha u ħeġġiġha biex tikber id-devozzjoni lejn il-ħnina divina. U bnew knisja fil-Polonja u kienu jsiru l-prayer groups tal-Palmi Timbejn. U hemmhekk sabuh il-dal-Ġeżwita. Father. Isa llum il-ġimgħa l-kbira imxi l-ħabs inti taf il-komandant Rudolf. Naf. Dak qed għal-mew ta' irid iqer ta'. Iva. U mar. Eżiż ar u l-għada tqarben. Isimgħu l-aħħar ittra li kiteb lil martu dan. Ma ngħidilkom x'eżatt, tgħidu dak qed jivvinta. Illum Għażiża Marti, illum qed nara ċar u biswit ta' qalb illi żbaljajt bil-kbejr f'ħajti. Żbaljajt li ċħadt lil Alla.
Għax meta l-Alla ma rrispettajtux, laqqas il-bnedmin ma kien nirrispetta. Sa fl-aħħar erġajt sibt il-fidi tiegħi f'Alla. Hawnhekk waħdi fiċ-ċella tal-ħabs, għaraft li jien għamilt moħqrija kbira. U l-aħħar sentenza, ħanikom bl-Ingliż kif qal. The Lord God forgave me. Arrejt u l-kbir Alla ħafir li. Temnu għam intom? Inkikum għarajtiex. U edaw, għastem. Possibli, aħna ġafina ju. Ma dak xaħħazin, dak ħafir li. Alla tana, id-eħek biex jgħannaqna. Eżiz, il-lejl tajjeb, tibżewx, dawnu ma fatti veri, ejduhom. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ringrazzja l-Monsinjur Dunkar milli aċċetta minkejja kollox illi jkun magħna jekk Alla jrid il-ġimgħa u x'hekk Dunkar fis-6:30. Għada jekk Alla jrid nerġgħu niltaqgħu hawn fl-istess ħin għal dawk li forsi jkunu hawn il-quddiesa fis-6, dritt wara fis-6:30 nibdew it-tieni prid tal-eżerċizzi. Il-lejl it-tajjeb il kulħadd.